Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wassal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu mnejn kisbu dan kollu. U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubijiet kbar bideh. Dan mhuwiex il-mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġosé u Ġuda u Xmun. Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna u huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost qrabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed ideħ fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħaw jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Alla jażel li jidħol fl-istorja tal-bniedem b'mod sempliċi, b'mod ordinarju, tal-ħajja ta' kuljum nistgħu ngħidu. Tantu hekk illi lil Ġesu mhux kulħadd jintebaħ bih, mhux kulħadd jarfu, u kienu ħafna dawk li skandalizzaw ruhom kif jista' jkun bniedem bħalhom sempliċi jagħmel dawn l-eġubijiet kbar. Jgħid kliem li huwa qawwi, kliem li huwa awtorevoli. Aħna wkoll, forsi xi kultant nistennew illi Alla jagħmel affarijiet straordinarji li jkun wieħed illi jiġbed l-attenzjoni fuqu. Imdorrijin ħafna f'ambjent ta' nies illi jkunu popolari u li jiġbdu n-nies warahom. Ġesu jażel lilna jħobbna mill-qrib, fis-silenzju. Jagħtina kelma li tagħmlilna l-ġid sal-iktar punt profond tal-qalb tagħna. Dik il-kelma li kultant kif smajna fl-ewwel qari tista' tinstema' bħala twissija, bħala kelma ta' ċanfira li kultant taħsadna, imma li fil-verità hija l-espressjoni ta' dan Alla li huwa missier ħanin li jħobbna li jrid iressaqna iżjed lejn qalbu. U għalhekk jekk nixtiequ li niltaqgħu ma' Ġesu, irridu nfittxu li nidħlu fejn hemm hu, f'dak li huwa sempliċi, f'dak li jmiss il-fond tal-qalb tagħna. Għaliex kull fejqan, kull miraklu huwa biss espressjoni esterna ta' dak li diġà jkun seħħ fil-qalb tagħna, ta' dik il-laqgħa sabiħa, ta' dik ir-relazzjoni li tibda tinbet u tħalli l-frott tal-għaqda tal-bniedem ma' Alla. Għaliex Alla għalhekk sar bniedem bħalna, għalhekk kien viċin tagħna, għalhekk jibqa' magħna dejjem sal-aħħar taż-żmien biex nibru f'relazzjoni intima miegħu. Illum ejjew ukoll minn barra illi nfittxu din ir-relazzjoni ma' Ġesu fis-sempliċità tal-ħajja tagħna, Ġesu li jiġi fejn aħna ninsabu u mhux jistenna li nkunu aħjar minn aħna biex jilqana. Narfu wkoll kemm il-darba aħna ma napprezzawx l-imħabba li hu jurina permezz ta' dawk li huma l-iktar qrib tagħna, permezz ta' ġrajiet sempliċi. Hekk li nibdew nistennew xi profeta kbir u ma narfux li Alla qiegħed ikellimna diġà bl-imħabba li jurina bil-ġrajiet tagħna ta' kuljum. Ejjew illum nitolbuh jigwidana biex narfu l-preżenza tiegħu, biex nilqawh bħala l-missier twajjeb u ħanin illi jikkoreġi lil uliedu biex iressaqhom iżjed lejn qalbu, biex jagħtihom ħajja isbaħ, ħajja aktar din jituża. Uti, Alla jaf li aħna bnedmin dajfa
u jinsab dejjem lest biex jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mimlijin bil-fiduċja fit-tjieba tiegħu, inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna u ngħidu mulej ħares lejna u ismana. Għaluliet il-Knisja biex iħossu l-faraġ ta' Kristu huma u jiġdu għalih quddiem id-dinja. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għal kull min għandu xi tip ta' responsabilità u jqiegħed il-fiduċja tiegħu biss fil-mod ta' kif jaħseb moħħu sabiex jinfetaħ għal Alla li jmexxi kollox. Mulej ħares lejna u ismana. Għal dawk ħutna li jitfixklu quddiem il-ħtijiet tagħhom u tal-oħrajn sabiex jintelqu bil-fiduċja f'Alla li jaħfer u jġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għalina li biex nemmnu rridu naraw mmissu sabiex is-sinjal umli tal-ħobs u tal-inbit fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija iwettaq il-fidi dgħajfa tagħna. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Missier Qaddis li taf xemm moħbi fil-fond tal-qalb ta' wliedek fidejk inqiegħdu dawn it-talbiet tagħna aħna u nitolbuk tismana. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen.